Stagecraft illa flimkien sena u seba' xhur. Qabel ma jnaqdu bħala band, il-maġġoranza tagħhom kienu fil-grupp Criscode, il-grupp tal-Junior College. L-istili doq huwa soft rock u l-membri kollha huma inspirati minn stili differenti. Bl-isem Stagecraft huma jimmaġinaw diversi elementi li jagħmlu performance. Bl-istess mod, din il-band temmen li għalkemm huma persuni differenti bi kwalitajiet differenti, huma flimkien mas-soċjetà jistgħu jtellgħu performances aħjar. Dan il-grupp jannima waqt il-qudiss u waqt momenti spiritwali u reliġjużi huma jannimgħu mal-grupp TV li huwa grupp reliġjuż magħmul u mexxi miż-żgħażagħ. L-ispirazzjoni tagħhom evolvit mill-motivazzjoni u l-entużjażmu għall-mużika u rrieda biex jipproduċu prodott tajjeb kemm għalihom infushom u kemm għall-udjenza tagħhom. Il-ħbiberja ta' bejnietom u l-imħabba tagħhom lejn il-mużika hija dik il-forza li żommhom flimkien. Huma jemmnu li l-unika mod biex iwettqu s-sejħa tagħhom huwa li jħallu lil Kristu jmexxihom.